Il-ħatra ta' segretarju ġenerali ġdid komplet tikkarga l-ġlied u l-konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista. One News diġà żvela kif l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-fazzjoni estremista qed jinsistu li s-segretarju ġenerali l-ġdid għandu jkun Charles Bonello, l-eks segretarju privat tiegħu f'Kastilja. Jidher li waħda mill-kundizzjonijiet li għamel Bonello ili ma jkunx ikkontestat għal din il-kariga u jkun l-uniku kandidat li se jtellaq waħdu għar-rwol ta' segretarju ġenerali. Wara li fl-aħħar ġranet iddikjara li kien se jikkontesta għal din il-kariga il-Kunsillier Nazzjonalista tal-Gudja Stefan Karwana, sorsi minn ġewwa qalulna li din il-mossa ħasdet bil-kbir lil ta' Gonzi PN. Tantu hekk li fl-aħħar sigħat jidher li bdew għaddejjin manuvri mill-kap nazzjonalista Bernard Grech u mill-fazzjoni ta' Lorenz Gonzi biex jaqtaw qalb l-istess Karwana milli jikkontesta t-tieni l-ogħla kariga fil-ġerarkija tal-partit. One News informat ukoll li dawk li huma kontra li Stefan Karwana jikkontesta qed jużaw l-argument li Karwana diġà huwa assistent tas-Segretarju Ġenerali preżenti, Michael Piccinino, u l-istħarriġ wara ieħor speċjalment dawk tal-aħħar u rew li l-PN mhux qed jikkonvinċi lill-elettorat. Argument ieħor hu li l-PN maqsum diġà kif inhu issa li ta' Adrian Delija reġgħu fetħu l-kanuni fuq Bernard Grech, speċjalment wara l-aħħar artiklu kontrih li kiteb missier is-sieħba ta' Delija l-ħadd li għadda, waqt li bi problemi finanzjarji enormi ma joffordjax li għaddi minn elezzjoni interna għal kariga bħalma hi dik ta' Segretarju Ġenerali. Kif tħabbar diġà minn One News wara Karwana hemm l-eks Ministru Luis Gallia li wara li spiċċa mill-Parlament baqa' jawwar fil-PN u fatt magħruf li dan ma ħafiraqat lil Gonzi meta m'għamlux President ta' Malta. Jappoġġjaw lil Karwana hemm ukoll in-nies tal-eks Ministru Austin Gatt u persuni li huma mitla tal-fera elettorali l-Elkom. Fost dawk li qed joħorġu onhom pubblikament għal Stefan Karwana hemm attivisti nazzjonalisti bħal Kurt Gatt u Joshua Bajjada, kanvażers kbar ta' Austin Gatt u Claudio Grech u Ian Cilja li huma ħaġa waħda mal-klikka tal-Elkom. Jappoġġja bisħieħ lil Karwana hemm ukoll id-deputat nazzjonalista mill-Gudja Mark Anthony Sammut li għandu ambizzjonijiet li xi darba jsir kap tal-Partit Nazzjonalista. Jgħinu hemm id-deputat nazzjonalista Ryan Kallus. L-uniku wieħed li donnu qed iżomm il-bot minn din il-kwistjoni u l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li jippreferi qod gallerija jsegwi l-manuvri li qed isiru mill-fazzjoni Bernard Grech, Lorenz Gonzi u dik Luis Gallia Austin Gatt. Persuni mitla tal-Partit Nazzjonalista qed jgħidu li l-ħatra ta' Segretarju Ġenerali Nazzjonalista se tkompli tikkarga l-ġlied interni fil-PN minħabba li l-fazzjonijiet fih danu moħħhom biex jinfexxu f'xulxin.